Bħalissa dej xogħol ta' bini mill-ġdid ta' bosta toroq fil-lokalità ta' Ħażabbar bħala parti mill-Pjan Nazzjonali tal-bini mill-ġdid ta' 700 triq b'investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Fost it-toroq li qed jinbnew mill-ġdid hemm triq Bieb is-Sultan li se tara tnaqqis drastiku mit-traffiku li ta' kuljum jgħaddi minn ġo toroq dojoq fiċ-ċentru ta' Ħażabbar. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, l-Inġinier Frederick Azzoppardi, spjega kif din it-triq tgħaddi mid-dawra ta' barra ta' Ħażabbar. Se tkun qed tara li l-ammont kbir ta' traffiku li llum qed jgħaddi minn ċentru ta' Ħażabbar mhux se jgħaddi iktar minn hemmhekk imma se jgħaddi mill-periferija. U allura huwa proġett importanti għax apparti li se jkun qed qassar it-traġett imma jkun qed inaqqas ukoll il-vetturi minn ċentru tar-raħal tagħna. One News tkellem ukoll mas-Sindku ta' Ħażabbar li spjega kif bosta residenti kienu qed isofru ħsarat fil-faċċati tagħhom minħabba vetturi kbar li kienu jgħaddu minn nofs Ħażabbar. Il-ħtieġa ta' din it-triq kienet anki wara kellna diversi inċidenti fit-triq Santa Dominka, triq dejqa u propju għaddu trakkijiet u kienu jgħaddu diversi galleriji wkoll u eventwalment issa il-vetturi kemm kbar u kiżgħar jkunu jistgħu jgħaddu minn din it-triq alternattiva li ser tkun qed taqqat il-lokalità tax-Xajra mal-tarf li uħar tal-lokalità tagħna ta' Ħażabbar. Il-Ministru Ian Borg spjega kif Ħażabbar bħalissa hemm konċentrazzjoni kbira ta' xogħlijiet infrastrutturali li kienu ilhom mistennija mir-residenti Żabbarin. Il-lokalità ta' Ħażabbar hija waħda minn dawk li bħalissa qed tara ħafna toroq għaddejjin, ħafna xogħlijiet li kien ilhom jinħassu għal ħafna żmien, kważi 20 triq għaddejja, però din hija triq partikolari li din hija triq li letteralment qatt waslek mit-tarf ta' Ħażabbar kważi Bormla sa Xajra, jiġifieri tkun letteralment biss tanke l-istess lokalità nnifisha. Bħalissa għaddejjin ukoll xogħlijiet biex jinbnew mill-ġdid triq il-Baħrija, triq il-Madaffa, triq id-Dliela u triq iż-Żabrella fl-istess lokalità.